Martin Scicluna deskriva l-presidenza l-ġdida ta' Marie-Louise Coleyro Preca bħala forza ta' unifikazzjoni. Hija unifying force fil-pajjiż u di tgħin ħafna li tagħmel hekk. Min-naħa tiegħu il-professur Godfrey Pirotta stqar li Marie-Louise Coleyro Preca se tkun tista' tirrappreżenta tajjeb lil poplu Malti Bawċi anke f'kuntest internazzjonali. Il-Presidenza issir simbolu tal-Istat Malti veru. Meta anke il-President imur barra jaraw li marret persuna li tirrappreżenta l-Istat Malti b'mod unanimu. Barra minn hekk ukoll il-pajjiż għandu bżonn li jifhem li hemm l-Istat u hemm il-partiti. Dr. Carmen Sammut esprimiet it-tama li l-presidenza ġdida twassal għal tiġdid fost oħrajn fil-Kostituzzjoni tal-pajjiż. Waqt li pajjiżna jkun qed jiċċelebra l-50 sena mir-Repubblika nkunu nistgħu naslu għal żmien ta' riflessjoni li tamaw li tkun tista' tixpruna tiġdid forsi wkoll li wassal għal tiġdid fil-Kostituzzjoni tal-pajjiż li mingħajr dan it-tip ta' konsens ma jkunx jista' jsir. Kull presidenza għandha possibilment tibda bħal ta' Marie-Louise Coleyro Preca tenna Father Mark Montebello. Naħseb li kull presidenza għandha tibda b'dan il-mod. Il-messaġġ għandu jkun il-President ta' Malta huwa ta' kulħadd u mhux ta' parti mill